ta' min nifhmu li biex wieħed jitkellem fuq esperjenzi diffiċli, speċjalment esperjenzi ta' abbuż, hemm bżonn ta' ħafna kuraġġ min-naħa ta' min jiftaħ qalbu u jagħmel id-disclosure. U aħna dak il-kuraġġ nirrispettawh. Dak huwa fil-fatt dak il-kuraġġ ta' dawn in-nies huwa li the driving force għalina. Għaliex aħna l-antana huwa biex nikkreaw ambjent li huwa sigur għat-tfal u għal-adulti vulnerabbli kollha. Din hija problema mhux biss f'Malta jew tal-Knisja, din hija problema mad-dinja kollha u hija problema fil-fatt fis-soċjetà. U jekk aħna ma jkollniex risposta fuq livell ta' soċjetà globali, din il-problema mhux se tissolva, mhux se nieħdu ħsiebha. U importanti min-naħa tiegħi il-messaġġ li dejjem nagħti huwa li l-ħarsien tat tfal hija responsabilità ta' kulħadd. It is safeguarding is everyone's responsibility. Mhix responsabilità tiegħi biss ta' head of safeguarding, ma' responsabilità tas-soċjetà u tal-komunità kollha. U għalhekk importanti li min jaħdem mat-tfal jieħu responsabilità għat-tfal li jipparteċipaw fil-attivitajiet tagħhom, għalhekk importanti għalija hija kruċjali li kull organizzazzjoni li taħdem mat-tfal f'Malta u Għawdex għandhom ikollhom fera ta' dan it-tip ta' xogħol.